Nilqakom għal edizzjoni oħra mill-programm Ribna l-programm li jitkellem fuq kollox qed ikun magħkom mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija. Aħna min-naħa tagħna ngħaddulkom l-informazzjoni, aġġornamenti dwar ġrajiet kurrenti, mbagħad dik l-informazzjoni f'idejkom biex tarbluha u taslu għal ġudizzju tagħkom. Is-suġġett tal-lum huwa l-pensjoni. Pensjoni illi mill-2013 il-hawn minn amministrazzjonijiet immexxija mill-Partit Laburista dejjem ta' żieda wara żieda. Hija sens ta' garanzija għalik li qed issegwina għall-ġenituri tiegħek ommok missierek in-nanniet illi meta jasal iż-żmien tal-pensjoni huwa sens ta' gratitudni għal dak kollu li tkun wettaqt bħala xogħol tul ħajtek kollha. Noel inseritina spjegazzjoni aktar fid-dettall dwar dan u nkunu nistgħu wkoll nagħmlu kontrast bejn kif kienet titmexxa il-pensjoni, s-settur tal-pensjoni fi żmien il-Partit Nazzjonalista u kif qiegħda titmexxa issa minn amministrazzjoni immexxija mill-Partit Laburista. Insegwu dak li sejjaħ għalina Noel. Bdejna sena ġdida u dan ifisser budget ġdid illi fih iż-żieda fil-pensjoni ta' 8 euro fil-ġimgħa. Jekk wieħed jaqbad calculator u jaħdem 8 euro għal 52 darba, iż-żieda ta' 416 euro fis-sena. Mela din is-sena biss il-pensjonanti kollha ser jieħdu id-dar 416 euro aktar mis-sena ta' qabel. Dan jinkludi iż-żieda tololi tal-ħajja jew inkella aħjar il-kola flimkien ma' żieda addizzjonali fuq il-pensjoni illi inti diġà kellek. Imma tiftakar taħt il-Partit Nazzjonalista x'kienu jieħdu l-pensjonanti għaliex xi kultant lanqas biss temmen. Il-pensjonanti fi żmien il-PN kienu jieħdu 2/3 taż-żieda tololi tal-ħajja biss. Bdew jieħdu ż-żieda tololi tal-ħajja sħiħa mill-2008 taħt Gvern Laburista. Din hija t-tmien darba li l-pensjonanti kollha qed jieħdu ż-żieda flimkien mal-għoli tal-ħajja mill-2018 lil hawn. Il-pensjonanti kollha ħajjieħdu ż-żiediet. Dan minn barra li kien hemm żiediet sostanzjali fl-2016 u fl-2017 għal dawk li kienu fuq il-pensjoni minima. Ġifieri dawk li kienu jieħdu l-pensjoni minima għalihom din hija l-10 żieda konsekuttiva. Hemm ukoll eluf ta' pensjonanti li żdiedu bħal pensjonijiet tar-Romol, pensjonanti li rtiraw wara l-2008, pensjonanti tas-servizz, pensjonanti li kienu jħallsu it-taxxa, nisa li kellhom 10 snin kontribuzzjonijiet imma ma kinux jieħdu l-pensjoni u oħrajn. Żomm ħalli nirrakapitulaw ftit. Taħt amministrazzjoni nazzjonalista l-pensjonanti kienu misshom biss iż-żieda tololi tal-ħajja. U li sal-2007 din kienet limitata l 2/3 taż-żieda u xejn aktar. Kien fl-2008 li ż-żieda bdiet tingħata sħiħa. 9 snin ta' amministrazzjoni nazzjonalista illi bejn l-2004 u l-2012 il-pensjoni żdiedet b'kollox għal 1,544 euro. F'dak il-perjodu r-rata medja tal-inflazzjoni kienet ta' 2.56%, però la rata tkun dik ta' 4.68%. Miġbura f'daqqa dak li jingħada fuq medda ta' 9 snin taħt amministrazzjoni ta' Gvern Laburista iżidiet ilaħqu 2,925 euro. F'perjodu meta r-rata medja tal-inflazzjoni laħqet 2.5%, bl-ogħla rata tkun dik ta' 6.15%. Taħt amministrazzjoni Laburista, il-pensjonanti ingħataw 1,381 euro iżjed. Dan ifisser 90% aktar u dan mingħajr ma nieħdu konsiderazzjoni x'qed jingħata f'dik li jkollha addizzjonali u aġġustamenti oħra. Femna? Grazzi lilek Noel ta' dik l-informazzjoni li għaddejtilna. Permezz ta' dik l-informazzjoni intom li qed isseguna tkunu tistgħu tarblu l-informazzjoni li kellkom kif kienet titmexxa l-pensjoni taħt amministrazzjonijiet preċedenti u kif qiegħda titmexxa l-pensjoni issa u ż-żieda li rajna fil-pensjoni. Iż-żieda li rajna taħt amministrazzjoni mmexxija mill-Partit Laburista ma kienx żieda ta' darba jew tnejn iżda 8 darbiet u minn kien fuq pensjoni minima qed jgħod l-10 żieda. Dak kien is-suġġett tal-lum infakkarkom Ribna jkun magħkom mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 ta' filgħaxija, 3 minuti kollox fejn ngħaddulkom aġġornamenti kontinwi dwar dak li jkun għaddej u b'doża politika. Għalissa, islim u nintaqgħu għal edizzjoni oħra tal-programm Ribna.